Matul l-aħħar 10 snin, il-Fondazzjoni Rise kienet minn ta' quddiem sabiex toffri programm ta' riabilitazzjoni b'mod holistiku sħiħ lir-residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li jkunu waslu lejn l-aħħar tas-sentenza tagħhom. Il-Fondazzjoni topera minn dar residenzjali fil-Belt Valletta fejn tilqa' sa 10 persuni li jkunu waslu biex itemmu s-sentenza tagħhom. Sa mill-bidu tagħha l-għan tal-Fondazzjoni Rise kien li dawn il-persuni jagħmlu programm ta' riabilitazzjoni u bekk tkun aktar faċli għalihom biex jintegraw mill-ġdid fis-soċjetà. Dan isir billi jingħataw għajnuna professjonali biex joħorġu l-elementi li jkunu wasluhom għal kriminalità u ma jerġgħux jaqgħu f'dan iċ-ċirku u ma jkollhom kuntatt mad-dinja ta' barra l-ewwel b'ħidma volontarja u wara fid-dinja tax-xogħol. Waqt konferenza fl-okkażjoni tal-10 sena tal-Fondazzjoni Rise dawk preżenti ġew ippreżentati b'dak li qed isir f'pajjiżna viżavi il-ġustizzja kriminali b'enfasi fuq il-ġustizzja restorattiva. Il-Fondazzjoni spjegat ix-xogħol li jsir matul is-sena fil-qasam tar-riabilitazzjoni u reintegrazzjoni tal-priġunieri. Janika Tabone, Forensic Psychology Practitioner mal-Fondazzjoni Rise, semmit kemm huwa importanti l-fatt li l-Fondazzjoni taħdem bi programm fil-komunità u mhux fil-ħabs. Ħaġa importanti u unika ħafna fil-programm tagħna hija li l-programm jaħdem ġol komunità. Mhuwiex post fejn in-nies naqtawhom barra mis-soċjetà, huwa post fejn bniedem qed ngħinuh jikseb ħiliet ġodda u skills ġodda, però fl-istess waqt qed jipprattikhom fil-ħajja ta' kuljum fis-soċjetà. Id-dar tagħna hija dar bħal kwalinkwe dar oħra li tara fil-komunità u bekk in-nies qed turihom li inti tagħmel parti minn komunità u bekk issir riabilitazzjoni sħiħa u reintegrazzjoni lura fis-soċjetà b'mod holistiku ħafna. Iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Rise, Ċali Mifsud, għażammana l-ħsibiet tiegħu dwar it-triq il-qudiem tal-Fondazzjoni Rise. Il-futur tal-Fondazzjoni Rise huwa djar iżjed fil-komunità. Wara din id-dar, allura issa qegħdin naħdmu fuq dar oħra fejn hemmhekk se nservu anke il-kunċett tan-nisa, eventwalment anke djar oħra għal kunċetti oħrajn dejjem bil-kuntest fejn jidħol il-kriminalità.